Fl-Unjoni Ewropea il-kanċer jammonta għal 53% tal-imwiet relatati max-xogħol u għaldaqstant huwa l-ikbar riskju ta' saħħa għal ħaddiema fl-Unjoni Ewropea. Biex ittejjeb il-protezzjoni tal-ħaddiema minn kimiċi li jikkawżaw il-kanċer, il-Kummissjoni Ewropea proponiet xi bidliet fid-direttiva tal-karċinoġeni u l-mutaġeni. Dan biex fuq il-post tax-xogħol jillimita kemm jista' jkun kemm il-ħaddiema ikunu esposti għal 13 il-kimika li jikkawżaw il-kanċer. Dwar x'differenza se ġġib f'pajjiżna jekk u la darba tiddaħħal din id-direttiva, tkellimna ma' Katriona Franċika mill-OHSA li spjegatilna kif għal Malta dan se jfisser tisħiħ tal-liġi eżistenti tal-2003. F'din il-liġi Maltija hemm 3 kimiċi bħalissa li huma l-benzin, il-vinyl chloride monomer u l-hardwood. Dan tal-aħħar l-exposure limit value tiegħu ġie revedu f'din il-proposta fejn l-exposure limit value tiegħu tnaqqas. Permezz din il-proposta se jiġu pubblikati valuri ċari li jigwidaw kemm il-min iħaddem lill-ħaddiema u lill-korpi tal-infurzar ikollhom valur li jgwidhom għal miżuri li jistgħu jieħdu. Fost il-kimiċi fil-lista l-proposta hemm il-crystalline silica li tinsab normalment fil-kostruzzjoni, speċjalment fil-bricks, il-hardwood li huwa tip ta' njam u l-chromium li jintuża bħala pigment fiż-żeba. Franċika sostniet li jekk tidħol id-direttiva min iħaddem għandu jidentifika u jevalwa r-riski għal ħaddiema u jekk meħtieġ inaqqas u jippreveni kemm il-ħaddiema jkunu esposti għal dawn il-kimiċi perikolużi. Fosthom dawn il-kimiċi tista' tiġi sostitwita b'kimika inqas perikoluża fejn dan huwa possibbli, fejn mhux possibbli. Il-kimika tista' tiġi manifatturata jew użata f'sistema magħluqa ħalli inti tnaqqas l-exposure kemm jista' jkun tal-ħaddiem. Fejn dan ma jkunx biżżejjed jintużaw mezzi amministrattivi bħal job rotation jew l-użu tal-bis protettiv speċjalizzat. Fl-istess waqt fakret li l-ħaddiema huma intitolati għall-hekk imsejħa health surveillance. Min-naħa tagħha l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol taċċerta li dak li jkun hemm fil-liġi jiġi segwit permezz ta' spezzjonijiet u kampanji ta' edukazzjoni. Fl-aħħar mill-aħħar jekk din id-direttiva tidħol fis-seħħ mistennija ġġib riżultati sewja.